Sirjan ta' 16 sena jinsab fil-periklu tal-mewt wara inċident li sar is-sibt f'sit ta' kostruzzjoni. Stqarrija tal-pulizija tgħid li l-vittma waqa' mal-erba sulari fit-triq il-qrata Siswieqi. Minn investigazzjoni preliminari rriżulta li ż-żagħżugħ kien qiegħed jaħdem f'sit ta' kostruzzjoni fir-raba' sular u waqa'. Tim mediku sejjaħ fuq il-posta biex jagħti l-ewwel assistenza u l-vittma ttieħed l-isptar Mater Dei b'ambulanza fejn ġie ċertifikat li qed isofri minn ġrieħi serji. Il-Maġistrat tal-Għasta Xarmejn Galja fetħet inkjesta filwaqt li l-investigazzjonijiet tal-Pulizija tad-Distrett għadhom għaddejjin. Raġel ta' 60 sena residenti r-Raba' Għawdex kellu jittieħed l-isptar wara li weġġa f'inċident ta' traffiku. Kienu 6:15 tal-ħadd filgħodu x'kien il-Pulizija ntalbet tassisti fit-triq Sfortunatament fir-Raba' Għawdex. L-ewwel investigazzjonijiet juru li l-karozza ta' tip Hyundai li kienet qed tinstaq mir-raġel ta' 28 sena li joqgħod marsa skala laqtet lill-vittma. Ir-raġel ittieħed l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex b'ambulanza u ġie ċertifikat li weġġa gravi. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin.